fi ċentru ta' din ix-xibka ta' spjonaċu klientelizmu jem xarmen ġerada, kan vazer ewlini ta' Lorenz Gonzi un fl uffiċu tal l Ministru. Fl-email li kienet intbatet bi żball minn li vjer erba' snin ilu, ġerada kienet identifikata bħala il-persuna li kella tiġbor l-informazzjoni kollha fix-xibka ta' spjunaġġ kif jirriżulta mill korrispondenza bl emails velata fl-aħħar sijat minn One News bejn ġerada fuq naħa u ċantar, il segretarju permanenti fil-Ministeru ta' George Pulicino fuq naħa l-oħra, jirriżulta b-moċċar li dan tal-axħar kien qed fuq struzzjonijiet tal-istess ġerada. Fil-fat, fissem l-uffiċu prim ministru ġerata tal-bidu il -ta ma Charles Vella, partitarju nazjonalista prominenti mil-Mosta. Vella problemi biex jopera l-Bowser stija u għal-ġar tal-ilma, tant li l-autorita r-rezorsi għettejt li jistajnd bat il-ħabs, waqt li qed jopera zoċ borħuż b-mot il-legali. Għan il lum jistajz li l-intervent ta' ġerada mill uffiċu tal prim ministru f'dawni żewġ kwistjoniet kellom Fl-ewel lok ġerada intervjeniet Bilan Livella bħala konsiller nazjonalista mill kumitat Lokali tal-Mosta jivvota fl-elezzjoni ta' sebt li għadda li kif kim mistenni konfermat lil gonzi kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fat mill-li me izvelata minn għan jussi rizulta li Kristjantar Marluran ċarmen ġerada nar il-ġema 24 ta' frar lejlit l-elezzjoni biex Lorenz Gonzi kuni konfermat kap nazjonalista. Wanjusu għanformati li fost il-persuni li għamlu pressjoni kbira fuq il-Konsillera Nazjonalisti biex narissebti morru votaw li Lorenz Gonzi kienem uffiċjali u impiegati minn Kastilja li anke kienu no prezenti fid dar Centrali matul il-votazzjoni fit-tini lok l-interventa ġerada għandu kollan li jkun zgurat li vella joħroċ jivvota fl-elezzjoni tal-Konsili Lokali tal-10 ta' Marzu fil-Mosta, elezzjoni li Lorenz Gonzi rrit jirbaħa kosta kollox. ċarmen ġerada fit-ċentru da dan l aħar kapitlu f'din xiebka ta' klientelizmu jgħafda ta' ħafna minn Lorenz Gonzi. Lejlit l-axħar elezzjoni ġenerali ġerada kienet prezenti fl-laqqa matulat asmu 22 post li 20 minnom inataw fit-tini distrett fejn jikontesta Lorenz Gonzi.